Fl-2019, is-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta kiber b'2.3% biex laħaq total ta' 657 miljun euro. Is-settur iġġenera 430 impjieg ġdid u n-numru ta' impjiegi fis-settur laħaq 12,230, ekwivalenti għal kważi 5% tal-impjiegi kollha f'Malta. Dan ħareġ mir-rapport annwali u finanzjarju li ppubblikat l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji għas-sena li ntemmet fil-31 ta' Diċembru tal-2019. Fl-istess sena inħoloq tim ġdid bis-sem ta' 18 l-impjegat biex jaħdem kontra l-kriminalità fis-settur finanzjarju. L-impjegati bejniethom wettqu 2,155 siegħa ta' sorveljanza. Fejn jitlu każijiet ta' infurzar, l-MFSA rat 35 każ mis-sena ta' qabel irreġistrat 105 każijiet ġodda u għalqet 78 każ. Il-kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkiri spjega li dawn il-każijiet jirrikjedu xogħol rigorus ta' analiżi u l-pjan hu li s-sena li ġejja ikomplu jiżdiedu. Ovvjament dawn kun fihom ħafna xogħol ta' analiżi. Ovvjament nibdew naraw id-data, eċetera. Isir ħafna xogħol legali, xogħol ta' analiżi. U s-sena dieħla beħsibna nżidu iktar, ġifieri l-ammont ta' on-site inspections ħaj jiżdiedu mod sostanzjali qed nippjanaw li nagħmlu 350 on-site inspection u meta inti żżid l-on-site inspections dak ifisser anke l-infurzar ħaj jiżdied. L-awtorità investit kważi 3 miljun euro fit-teknoloġija u rat li twassal l-informazzjoni tagħha lil pubbliku fost oħrajn b'137 notifika, 200 ċirkulari, 23 twissija lokali, 48 sqarrija u 17 il-dokument għal konsultazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo innota li l-MFSA implementat u se tkompli timplementa l-programmi ta' riforma proposti mill-Fond Monetarju Internazzjonali u mill-Manival. Dan ir-rapport tal-MFSA fejn qegħdin naraw ix-xogħol li sar fis-sena 2019 jagħtina spinta għas-sena d-dieħla, ġifieri is-sena li qegħdin fiha s-sena 2020 sabiex bekk inkomplu nżidu fix-xogħol tagħna biex nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-Manival u bekk inkomplu nsaħħu anke l-ġurisdizzjoni ta' pajjiżna u isem Malta fuq livell internazzjonali fejn jitlu s-servizzi finanzjarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.